Dr. Ramona Frendo ħadet il-ġurament tal-ħatra bħala mħallef fil-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea l-ola forma ta' bank tal-Ġudikatura Ewropea. Jiena naħlef li nwettaq it-tmirijiet tiegħi b'imparzjalità sħiħa u skont il-kuxjenza. Jiena naħlef li nħares is-segretezza tad-deliberazzjonijiet tal-Qorti tal-Ġustizzja. Dr. Frendo kienet l-unika mara fost dawk li ħadu l-ġurament fi ċerimonja li saret it-tnejn fil-Lussemburgu. L-imħallef Frendo ntażlet wara sejħa pubblika f'Ottubru tal-2023 u kien hawn li l-Kumitat tal-Għażla irrakkomandahom biex tokkupa din il-kariga prestiġjuża f'isem Malta. Wara li għaddiet minn proċess ta' approvazzjoni tan-nomina minn entitajiet konċernati, il-kandidata Maltija kienet instabet li tissodisfa il-kwalifiki meħtieġa minn panel ta' mħalfin minn 7 pajjiżi differenti skont kif titlob il-liġi tal-Unjoni Ewropea biex isservi bħala mħallef fuq din il-qorti. Dr. Ramona Frendo ilha mill-2017 isservi bħala mħallef fuq il-Qorti tal-Unjoni Ewropea li tagħmel parti mill-istess Qorti tal-Ġustizzja wara 22 sena fil-prattika legali foqsma li varjaw minn tilwim f'materji ċivili, kummerċjali, kriminali u fl-oqsma tal-assigurazzjoni tal-liġi tal-familja u anke dik industrijali. Hija ħadet il-formazzjoni u t-taħriġ akademiku tagħha mill-Universitajiet ta' Malta u Cambridge u fl-aħħar nett ukoll mill-King's College London. Hija serviet bħala konsulent f'diversi ferat tal-Liġi Nazzjonali u saħansitra wkoll fil-Presidenza ta' Malta tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Dwar in-nomina ta' Dr. Frendo l-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard kien qal li l-esperjenza li akkumulat tul dawn l-aħħar snin bħala mħallef fil-Qorti Ġenerali tal-Unjoni Ewropea żgur se tawgura tajjeb għall-għażla tagħha. L-imħallef Frendo issa se tieħu post l-imħallef Peter J. Xwireb li serva fil-kariga f'isem Malta fl-aħħar snin.